Nhar l-erba' fil-Parlament se tibda diskussjoni fuq il-liġi li tippermetti separazzjoni tad-direttorati tal-ambjent u l-ippjanar fil-MEPA. Apparti l-Awtorità tal-Ippjanar se titwaqqaf aġenzija dwar l-ambjent u r-riżorsi. Din l-awtorità se tkun proattiva, strateġika u li tiffoka b'mod aktar speċifiku fuq il-ħarsien u titjib tal-ambjent, fil-waqt li tassumi wkoll ir-rwol importanti ta' regolatur ambjentali li bħalissa pajjiżna m'għandux. Il-Ministru għall-Ambjent, Żvilupp Sostenibbli u Tibdil fil-Klima Leo Brincat sostna li permezz ta' din is-separazzjoni l-ambjent se jsir settur ewlieni fil-politika preżenti. Għaliex sal-lum taħt diversi gvernijiet, l-ambjent fih dan il-MEPA kienu relegat għal soġġett sekondarju, kien jingħata importanza mhux daqs l-ippjanar, in-nies tal-MEPA stess li jaħdmu fl-ambjent ħassew ruħhom ishom il-tiema ħafna drabi, kien hemm intela għax ħassu demotivat, fehmu li din se ssaħħaħ lilhom il-pożizzjoni tagħhom, l-operat tagħhom u anke l-ambjent innifsu ġenerali. Din is-separazzjoni fil-MEPA se tnaqqas proċessi amministrattivi u burokrazija żejda li kienet tifni l kull min irid jiżviluppa. Tul is-snin kibret il-burokrazija u kiber is-sens taqtih il-qalb fost in-nies, b'konsegwenza li naqset il-kredibilità u l-effiċjenza fl-awtorità. Jispjega dwar dan is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-ippjanar Michael Falzon. Żewġ awtoritajiet separati, żewġ awtoritajiet li jiddiljaw ma' aspetti differenti u naħseb iva li waħda mit-trusts prinċipali tal-liġi huwa li jkun hemm iktar simplifikazzjoni fejn jidħol l-aspett tal-ippjanar. Ġifieri dik hija xi ħaġa li fil-liġi naħseb li tispikka ħafna. Iżda l-kemm qed ikun proposti jkun hemm dis-separazzjoni fid-direttorati, it-tnejn li huma se jkunu qed jaħdmu id fit għal żvilupp u ambjent sostenibbli. Waħda mill-affarijiet li qabel ma kienx hemm li issa se jkun hemm għax għandek żewġ awtoritajiet, pereżempju sal-ġurnata tal-lum. L-aspett tal-ambjent ma jista' qatt jappella minn deċiżjoni tal-ippjanar, ma jistax jappella minn permess għaliex huwa parti mill-istess awtorità. Jiġifieri jekk alla jrid bir-riforma, se jkollok illi l-awtorità tal-ambjent tista' tappella l kull permess li ħajoħroġ min-naħa tal-awtorità tal-ippjanar. Biex il-Gvern wasal għal dan l-ewwel stadju kien hemm proċessi ta' konsultazzjoni mal-pubbliku kif ukoll ma' qdiet mhux governattivi u dawk ambjentali. Id-diskussjoni fil-Parlament se titqassam f'żewġ ħinijiet differenti biex ma tintilifx attenzjoni kemm minn fuq l-ippjanar kif ukoll mill-ambjent. Dik kienet deċiżjoni strateġika biex ngħidlek. Aħna ridna biex nibagħtu sinjal li se jkun hemm bilanċ bejn l-ambjent u bilanċ bejn l-ippjanar. Għaliex to be fair, il-manifest jitkellem dwar ambjent iktar b'saħħtu u jitkellem ukoll dwar ippjanar iktar effiċjenti.